Tolbu l-mulej biex jgħinna ħalli aħna narfu aktar din is-sejħa tiegħu u nwiġbu għaliha b'ħafna ġenerożità biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nisqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob bil-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fl-ola ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bil-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek iloli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti trid li l-bnedmin kollha jissalvaw u jaslu li jarfu il-verità. Ħares ilejn il-ħsad kbir tiegħek u ibgħat ħaddiem għalih biex l-Evanġelju jixxandar lill-bnedmin kollha samma l-poplu tiegħek jinġabar għall-kelma tal-ħajja u jissaħħaħ bis-sagramenti tiegħek u jekk jimxi l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni l-imħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallhom jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej: żommu sewwa u għamlu l-ġustizzja għax is-salvazzjoni tiegħi għodda waslet u l-ġustizzja tiegħi dalwaqt tfeċċ. U li tilfrustir li ntrabtu mal-mulej biex jaqduh u biex iħobbu isem il-mulej u jkunu l-qaddejja tiegħu. Kull min ħares is-sibt u ma jekskrux u jżomm sħiħ fil-patt tiegħi lil dawn inwassalhom sal-montanja mqazza tiegħi u nferraħhom f'dar it-talb tiegħi. Il-vittmi maħruqa u s-sagrifiċċji tagħhom ikunu joġbuni telgħin minn fuq l-artal tiegħi għax dari dar it-talb tissejjaħ għall popli kollha. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ngħidu flimkien: iħenn għalija Alla u jberikna. Iħenn għalina Alla u jberikna. Iħenn għalina Alla u jberikna. Idawwal għal fuqna id-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art tiegħek triqatek. Fost il-ġnus kollha s-salvazzjoni tiegħek. Ngħidu flimkien: iħenn għalina Alla u jberikna. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ għax triġi l-poplu bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Ngħidu flimkien: iħenn għalina Alla u jberikna. L-art tagħti l-frott tagħha. Iberikna Alla, Alla tagħna. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Ngħidu flimkien: iħenn għalina Alla u jberikna.
It-tieni qari. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Jekk inti tistqar b'fommok Ġesu u l-mulej u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti ssalva. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu l-ġustifikazzjoni u jistqar b'xoftej biex ikollu s-salvazzjoni. L-Iskrittura tajt, kull min jemmen fih ma jintilifx. Ma hemm l-ebda għażla bejn Ludi u Grieg u s-sit ta' kulħadd. U għani ma daw kollha li jsejħulu, għax kull min isejjaħ l-isem il-mulej isalva. Imma kif jistgħu jsejħu lil min ma jemmnux fih? Kif jistgħu jemmnu f'min ma semmawx bih? Kif jistgħu jisimgħu jekk ma jippritkawlhomx? Kif jistgħu jippritkaw jekk ma jkunux mibgħuta, bħalma hemm miktub. Kemm huma sbieħ riġlejn dawk li jħabbru l-ġid, iżda mhux kulħadd għata l-kelma ta' Kristu. Imma ngħid jien, jaqgħu ma semgħux, żgur li semgħu. L-Iskrittura tajt, leħenhom xteret mal-art kollha u l-kelma tagħhom laħqet tru fid-dinja. Il-kelma tal-mulej. Morru għalmu l-ġnus kollha, jgħid il-mulej, jien magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, il-11 il-dixxiplu telqu lejn il-Galilea u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh inxteħtu qudiemu, imma xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u għallilhom: Lili ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela, għalmu l-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. U għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U wara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Il-kelma tal-mulej. X'inhi din il-ġurnata missjonarja? Għal ħafna minna hija l-ġurnata meta aħna nieqfu ftit naħsbu fil-Knisja li hija missjonarja, speċjalment f'dawk il-pajjiżi msejħin tal-missjoni u l-għajnuna li tingħata lilhom. Aħna għandna missjo f'Malta u għaw Monsinjur Valent Borċ li qed jikkonċelebra li huwa d-direttur tal-missjo u nixtieq nirringrazzja lilu u lill-grupp kollu, il-ħaddiema kollha daw kollha qed jagħtu servizz f'missjo għal ġid li qed jagħmlu biex il-Knisja tista' tkun tassew Knisja missjonarja. Imma flimkien ma' dan u missjo stess ifakkarna f'dan, din il-ġurnata tgħinna naħsbu fuq kif għandha tkun kull ġurnata tas-sena tagħna. Kif aħna imsejħin il-kol kemm aħna bħala dixxipli ta' Kristu
biex inkunu f'missjoni kull jum tas-sena. Il-Papa Franġisku joħroġ dan b'mod sabiħ ħafna fil-messaġġ għall-ġurnata missjonarja ta' din is-sena, meta jirrifletti fuq it-tweġiba li ta' Iżajija l-profeta għall-kliem tal-mulej meta qal lil min se nibgħat. U Iżajija wieġeb hawn jien ibgħat lili. Il-Papa jgħid kif din hija il-missjoni ta' kull wieħed u waħda minna. Għaliex meta il-kelma missjoni tfisser mibgħut hija din is-sejħa li għamlilna Alla u jibgħatna imbagħad biex nistgħu nkunu tassew xhieda tiegħu fl-oqsma differenti tal-ħajja. Kif Ġesu kien il-mibgħut tal-missier u l-Papa isejjaħ il-Ġesu f'dan il-messaġġ il-missjonarju tal-missier, hekk imbagħad Ġesu jsejjaħ lilna biex jagħtina l-Ispirtu tiegħu ħalli jibgħatna kif smajna fl-Evanġelju morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba lill-bnedmin kollha. U jinxtaqt nagħmel dawn il-punti, 3 punti ta' riflessjoni propju fuq din il-ġurnata. L-ewwel nett li Alla li jsejjaħ, is-sejħa ġejja minnu, u li jsejjaħ lil kull wieħed u waħda minna biex inkunu f'din il-missjoni fl-oqsma differenti tal-ħajja. U għalhekk kemm minnu reliġjuż, kemm ġifieri minnu saċerdot, jew sor, jew patri, imma wkoll min tgħix il-ħajja miż-żewġa, minnu waħdu, kulħadd Alla jsejjaħ lilna lkoll. U jsejħilna biex aħna nkunu dawk li nwasslu l-ħabar it-tajba bix-xhieda ta' ħajjitna u bil-kelma. Ix-xhieda tiġi l-ewwel għaliex ix-xhieda ġifieri l-eżempju. Ix-xhieda tajjat ħafna aktar minn kull kelma li nistgħu ngħidu. Ma magħha mbagħad ukoll il-kelma li nistgħu ngħidu ta' ġid u għalhekk dan nistgħu nagħmluh kull wieħed u waħda minna kull fejn qed naħdmu, qed ngħixu, kull fejn inkunu. Dik hija s-sejħa li jagħmel Alla lilna lkoll. U għalhekk din il-ġurnata tfakkarna kif għandha tkun kull ġurnata tal-ħajja tagħna, Alla jsejħilna biex noħorġu minn nfusna u nwieġbu għas-sejħa tiegħu billi bħal Ġesu nagħmlu r-rieda tal-missier. U hekk inkunu tassew aħna missjonarji kull fejn inkunu. U għalhekk kemm jekk tkun għalliem jew għalliema jew f'xi professjoni oħra, kemm jekk qed taħdem f'xi uffiċċju, jew taħdem fil-fabbrika, jew xi tip ta' xogħol ieħor. Int fejn int, ix'inhi il-pożizzjoni tiegħek bħalissa Alla jsejjaħlek biex taqdija din il-missjoni b'ġenerożità. Kultant ikun hemm min jgħid ma jienx nista' nagħmel jiena qiegħed waħdi pereżempju d-dar. Jew inkella ma niflax. Kif nista' nagħmel din il-missjoni? Irridu niftakru Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, patruna tal-missjonijiet, ma marret imkien il-barra jew f'postijiet oħra ma kienet fil-kunvent tagħha ħafna drabi milquta mill-mart tgħix hemmhekk dik is-sejħa li għallamnilha bl-imħabba kbira u hemm qiegħdiet il-missjoni tagħha. It-tieni punt li xaqt insemmi llum huwa li Alla jsejħilna fi ċirkustanzi differenti tal-ħajja u ta' żmien. U qegħdin ngħixu fi żmien illum partikolarment diffiċli minħabba l-pandemija li qegħdin ngħixu u għadna taħta. U għalhekk f'da żmien Alla jsejħilna biex naraw kif nistgħu naqdu il-missjoni tagħna speċjalment għal diversi nies li jkunu jew imbeżża
jew mifxula jew għaddejjin minn tbatija. Hawn nies li ħossuhom iżolati jew abbandonati jew qed ibatu waħedhom jew inkella mifxula di ċirkustanzi diffiċli li qegħdin ngħixu. Alla jsejħilna biex inkunu għalihom ta' sostenn ta' għajnuna fil-qadi tal-missjoni tagħna. Naturalment irridu nagħmluha dejjem din fir-rispett tal-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja x'aħna għandna r-responsabbiltà illi nsegwu dawn il-miżuri. U għalhekk jekk inti tgħid jien is-soltu l-missjoni tiegħi tkun immur inżur l-anzjani, se nagħmel. Ċertament mhux bħalissa li tmur iżżur l-anzjani, imma tista' b'mod ieħor turihom l-appoġġ, is-sostenn, is-solidarjetà, anki titlob għalihom, turihom li inti qed taħseb fihom li huma mhumiex waħedhom, għalhekk qed ngħid skont iċ-ċirkustanzi ta' żmien, fir-rispett ukoll ta' dawn il-miżuri li huwa importanti ħafna li aħna nsegwuhom. U t-tielet punt li xtaqt insemmi huwa dan. Dil-ġurnata tfakkarna wkoll f'dawk illi wieġbu b'ġenerożità kbira għas-sejħa tal-mulej bħal-Mamma Eliżajja qalu hawn jien ibgħat lili u marru f'diversi postijiet mad-dinja kollha. Ħafna missjonarji Maltin, saċerdoti reliġjużi u lajċi inferxin ma' tant pajjiżi fid-dinja li qegħdin qegħdin jagħmlu xogħol hekk sabiħ biex tixteret is-saltna ta' Alla. Kemm l-aħbar it-tajba li jwasslu, kemm bl-opri soċjali tant importanti għan-nies għaliex il-Knisja taħseb fil-bniedem sħiħ. U aħna importanti llum niftakru fihom. Nirringrazzjaw il-Alla tagħhom. Nitolbu biex ikun magħhom f'dan is-servizz li qed jagħtu tant sabiħ f'postijiet differenti tad-dinja. Nitolbu biex ikun hemm ħafna anki li wieġbu b'ġenerożità għas-sejħa tal-mulej biex ikunu missjonarji bħal dawn li jmorru f'postijiet differenti. Ukoll ngħinuhom kemm bit-talb tagħna, kemm bis-sostenn anki li nistgħu nagħtu b'għajnuna materjali, il-donazzjonijiet li nagħtu propju jgħinu biex tissaħħaħ din il-ħidma tagħhom f'dan iż-żmien diffiċli wkoll għalihom, imma huma li għażlu li jibqgħu jaqdu lill-mulej f'tant postijiet differenti. U għalhekk tajjeb niftakru fihom illum b'ringrazzjament il-Alla, niftakru f'dawk kollha li qegħdin isostnuhom u jgħinuhom u aħna wkoll nagħmlu parti tagħna biex ngħinu lil dawn ħalli l-kelma ta' Ġesu tkompli tixteret satru fl-art kollha. Ejjew nirringrazzjaw il-Alla, illum nitolbuh biex aħna lkoll narfu s-sejħa li jagħmel lilna personali biex inkunu missjonarji fl-oqsma differenti tal-ħajja fejn qegħdin. U nitolbuh ukoll għal dawn li qegħdin imxerdin ma' tant pajjiżi biex il-mulej jgħinhom, iħarishom u jkomplu jaqdu b'ġenerożità din is-sejħa li jagħmlilhom għaliex aħna lkoll aħna Knisja missjonarja. Nisarru issa il-fidi tagħna fiduċja kbira f'Alla. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. Imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox.
niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġissem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn il-wiet skont il-kotba mqazza u tella s-semma qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejju issa nresqu it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Nitolbuk mulej sabiex tqaddes lill-Papa, lill-Isqfijiet u lis-saċerdoti kollha biex jkomplu jwasslu lilek lill-ġnus kollha. Nitolbuk. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk biex in-nies tal-Ewropa jerġgħu iħadnu l-eru insara tagħhom u sabiex aktar żgħażagħ iwieġbu għas-sejħa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex il-Knisja tkompli tikber fl-Afrika u l-Asja, biex tkompli tissoda fl-Amerika u biex dawn il-kontinenti ikomplu jfuru bil-vokazzjonijiet reliġjużi u saċerdotali. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex il-ġid tad-dinja jiġi mqassam b'mod ġust sabiex miljuni kbar ta' bnedmin ma jkomplux ibatu l-faqar għax bla xogħol, bla djar, bla ilma u bla ikel. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fakkarna mulej biex il-ġid li għandna sewjek ħafna, sewjek ftit, ma jnissinix il-ħtiġijiet ta' bnedmin oħra fil-bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej fl-aħħar nett għal benefatturi tal-missjoni biex dawn iħossu l-ferħ ta' min jagħti mingħajr ma jistenna ħlas lura ħlief dak tas-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbit tagħna u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej ħares lejn il-wiċċ ta' Kristu tiegħek li tali lu nisqu fidwa għal kulħadd u għamel li permezz tiegħu il-ġnus kollha minn tarf għal ieħor tad-dinja ifaħħru il-kobor ta' ismek u li kull imkien issir lek offerta waħda u l-istess bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq.
nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristus Idna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim, bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubit tagħna. U wara li bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bit-tluħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħilna il-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntenulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien singħata biex mir-rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Jenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fih biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għammel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħalma naħfru minn oħati għalina, la daħanix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Sa flimkien nitolbu it-talba missjonarja. U Alla missier tagħna, meta ibnek Ġesu Kristu qam mill-mewt, huwa ordna lil dawk li mxew warah biex imorru jagħmlu disċipli mill-ġnus kollha. Permezz tal-Magħmudija inti tibatna lkoll biex inkomplu din l-istess missjoni fost il-popli kollha. Qawwina bid-doni tal-Ispirtu Santu, ħalli b'kuraġġ u b'ħeġġa nagħtu xhieda tal-Evanġelju biex il-missjoni affdata lilna li għadha l-bogħod mill-milja tagħha tkun tista' ġġib il-ħajja u d-dawl id-dinja. Jalla il-ġnus kollha iġarbu l-imħabba tiegħu lis-salva u l-ħniena kbira tal-Mulej Ġesu li jgħix u jsalta miegħek faqda mal-Ispirtu Santu, Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Saħħaħtna mulej bid-don tal-fidwa. Għamel li l-fidi vera tibqa' titwassal bla qiegħda bis-saħħa ta' din l-għajnuna tas-salvazzjoni ta' dejjem bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar nixtieq li
namlu anke bħala Knisja dan l-appell f'din is-sitwazzjoni diffiċli li qed ngħixu fiha biex aħna insegwu b'responsabbiltà il-miżuri għal ħarsien tal-ħajja u tas-saħħa tagħna tal-oħrajn. Jiġifieri id-distanza soċjali, l-użu tal-maskra u visor, sanitization, l-użu tas-sanitizer, dawn kollha huwa importanti li aħna nsegwuhom b'responsabbiltà. Hawnhekk aħna qegħdin fil-kappella tal-Madonna tal-Ħlas, tfakkarna fl-għoża tal-ħajja, u importanti li aħna dejjem nożżu l-ħajja mill-ewwel mument tagħha sat-tmiem tagħha ma' f'kull waqt tagħha. Nitolbu l-mulej biex aħna naqdu din ir-responsabbiltà b'mod sħiħ. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Kappella tal-Madonna tal-Ħlas f'Ħalormi, fejn insibu diversi pitturi ta' preġju fosthom il-kwadru titolari tal-Assunta li jingħad li huwa xogħol tal-Iskola ta' Franġisku Żara fl-1773 u li kien sar bweda ta' persuna devota. Infakru li d-dispensa tal-obbligu tal-quddiesa tal-Ħadd għadha fis-seħħ. Nappellaw lil persuni vulnerabbli biex isegwu il-quddiesa mid-dar. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nistedinkom biex flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.